Dokumenti li waslu għand Times of Malta jikkonfermaw li għal 6 snin sħaħ sa ma daħal f'Kastilja bħala Prim Ministru, Robert Abela kienet jitħallas minn Butna 17,000 euro fix-xahar għas-servizzi legali li kien jagħti lill-awtorità tal-ippjanar, meta fit-3 snin minnhom kien ukoll konsulent tal-Prim Ministru. Min-naħa l-oħra fi żmien Gvern Nazzjonalista il-ħlas għall-istess xogħol kien ta' madwar 7,000 euro. L-istorja tat-Times tikkonferma li minn dan il-kuntratt biss Abela spiċċa jdaħħal f'butu eluf ta' euro għal 6 snin sħaħ f'kuntratt li laħaqtela għal 17,000 euro fix-xahar. Illum il-ġurnata dan ix-xogħol legali qed isir mill-awtorità tal-ippjanar stess. Iżda fil-perjodu li kien fidejn l-uffiċċju ta' Robert Abela il-ħlas ammonta għal total ta' 1,200,000 euro. Bil-kellim tal-Prim Ministru jgħid li Abela kien jitħallas dawk l-eluf kollha għax kien jaħdem sa tard bil-lejl u fil-weekends. It-tnejn filgħodu, il-Prim Ministru Robert Abela nqafel f'Kastilja u ma lissinx kelma dwar dan l-iskandlu. B'sorsi qrib il-klikka ta' Joseph Muscat jgħidu li mhux tab xejn li Abela fl-aħħar jiem ma sabx kliem biex jikkundanna il-kuntratt oxxien ta' Carmen Chantar li qed iddaħħal 13,000 euro fix-xahar. Skomdi wkoll biex jiddefenduh sħabu tal-kabinett li pruvaw jiġġustifikaw din iż-żieda fil-ħlas li rċieva Abela billi ma wiġbux jew qalu li ħaqqu jaħdem. Tinkwieta li l-kumpanija ta' Abela ħadet 10,000 żieda? Il-ħaddim Malta qed jieħu 175 u problema kriżi ta' oli tal-ħajja. X'tikkomment? Dr. Abela kienet jagħmel xogħol bħala avukat li għandu dritt. Edha fit-Times ta' dalodu. Ma rajtix. Fil-kafe. Saġġib lek kafe. Jina jidir li immaġna t-kowa ta' Times tal-Luxem. L-uffiċċju tal-Prim Ministru diġà wieġeb fuq dik l-istorja rapportat jiena noqgħod fuq dak li għall-Prim Ministru. Il-Prim Ministru ġata saru diġà diversi kummenti u spjegazzjonijiet. Oħrajn ippruvaw idawru kliemhom f'attakk kontra l-kap tal-Partit Nazzjonalista bil-Ministru Mirjam Dalli kollha tammetti li Bernard Grech ħallas it-taxxi dovuti u l-oħrajn ma jwieġbux jekk qaċraw id-dokumenti tat-taxxa ta' Robert Abela qabel ma sar Prim Ministru. Iċċekkjaw nitfa', iċċekkjaw nitfa'. Il-tax return tal-Prim Ministru għatajthom. Iċċekkjaw nitfa', hemm xi aktar deputati li ma ħassu. Il-tax returns tal-Prim Ministru. Għadejk, isma' minni iċċekkjaw. Il-tax return għatajthom tal-Prim Ministru. Il-tax returns tal-Prim Ministru għatajthom. Issa jiġbdulu l-ispaga u jitkellem. Il-tax returns tal-Prim Ministru għatajthom. Li nafu sissa żgur li Bernard Grech ħallas it-taxxa. Sa dan it-tant l-aħbar li Robert Abela ħa 10,000 euro aktar minn kemm kien jieħu minn jagħmel l-istess xogħol qablu ġibdet il-kritika ta' ħafna li qed itennu kif huma bil-kemm qed ilaħqu mal-ħajja u Abela ħa dawk l-eluf kollha kull xahar. U quddiem dan kollu, il-Ministru tal-Finanzi ammetta li l-Gvern Laburista għadu ma għamel xejn biex jindirizza l-għoli tal-ħajja. Tant laqalilna li għadhom se jibdew jiddiskutu mal-imsieħba soċjali. Dak li qed fil-budget li għadda nkun nistgħu nibdew niddiskutu ħada għal eventwalment nkunu nistgħu ngħidu. Ikun xejn 175 mhux biżejjed ġifieri. Kont qed fil-budget li ħajkun hemm mekkaniżmu li jikkumpensa n-nies mod addizzjonali meta dan jinħassil ħtieġ. Kemm ħadkun? Rridu niddiskutu. Dan f'konferma ċara li l-Gvern għadu jrid ifittex soluzzjoni għal pis tal-għoli tal-ħajja.